Persuni qasmu d-diżappunt tagħhom fuq il-medja soċjali kif għan-nom ta' dawk kollha li jżuru l-mejtin tagħhom fiċ-ċimiterju tal-Addolorata mara ħasset li kellha taqsam id-dispjaċir tagħha. Dan hekk kif sostniet li kienet tinsab disgustata u rrabjata l mod kif qed jitmexxa dan l-aħħar iċ-ċimiterju. Hija saħqet li l-unika post fejn wieħed jista' jżur il-qraba u ħbieb li ħallew din id-dinja mhux qiegħed miżmum kif suppost. Din il-persuna sostniet li l-affarijiet li qed jitpoġġew fuq il-qabar qed jitneħħew hekk kif xi persuni sabu xemat, twabet u affarijiet imkissrin. Saħansitra komplet din il-mara qed jittieħdu pupi minn fuq l-oqbra ta' trabi. Hija sostniet li raġuni għall-iżdingar li hemm fiċ-ċimiterju ingħad li kien kollu tort tal-grigalata li ħakmet lil Malta fi frar, madankollu wara kważi xahar l-affarijiet għadhom kif inhuma. Il-mara appellat lill-awtoritajiet konċernati sabiex filwaqt li tieħed azzjoni immedjata tingħata spjegazzjoni tal-irresponsabilità ta' min suppost qed imexxi kif ukoll dwar lejbien tal-oġġetti minn fuq l-oqbra. Hija insistiet li f'dan il-pajjiż ma nistgħux naslu għar minn hekk jekk lanqas rispett għal min ħalla lil din id-dinja ma tfadlilna.